Kapitlu 6. F'dak iż-żmien, wara l-mewt ta' Metuselaħ, Jahwe qal lil Noè: idħol int ma' darek fl-arka, u wara jien ser niġbor għalik l-annimali kollha tal-art, il-bejjem tar-raba u t-tjur tal-ajru, u huma siġu kollha u jiċċirkondaw l-arka. U int tmur tqiegħed lilek innifsek dejn il-bib tal-arka u l-bejjem kollha, l-annimali u t-tjur tal-ajru jinġabru u jpoġġu lilhom infushom quddiemek. U dawk minnhom li jiġu u jinżlu kokka quddiemek għandek int tieħu biex tagħtihom f'idejn uliedek li għandhom iġibuhom lejn l-arka. U dawk li jibqgħu wifqa quddiem għandek tħallihom. U Jahwe għamel dan fil-ġurnata ta' wara, u l-annimali, il-bejjem u t-tjur ġew fad kbir u ċirkundaw l-arka. U Noè mar u qgħad fil-bib tal-arka u minn kull ħlieqa li niżlet kokka qudiemu u daħħal ġewwa l-arka. U dawk kollha li baqgħu wieqaf qudiemu u ħalla fuq l-art. U l-Junessa ġiet maż-żewġ tifrieħ tagħha, raġel u mara, u t-tlieta niżlu kokka quddiem Noè. U ż-żewġ tifrieħ qamu kontra l-Junessa u darbuha. U ġeluha taħrab mill-post tagħha u hija telqet minn hemm. U huma marru lura f'posthom u niżlu kokka fl-art quddiem Noè. U lil-Junessa ġriet lil hemm u qadet fil-post fejn kienu l-iljuni. U Noè raħdan u ħaseb ħafna. U qam u ħaż żewġ tifrieħ u daħħalhom ġewwa l-arka. U Noè daħħal ġewwa l-arka mill-ħlejjaq ħajjin kollha li kien hemm fuq l-art li ma kien fadal l-ebda minnhom barra ħlif dawk li Noè daħħal ġewwa l-arka. Tnejn ġew għand Noè fl-arka, imma mill-annimali safjin u mit-tjur safjin u ġab 7 pari, hekk kif Alla kien ordnalu. U mill-annimali kollha il-bejjem u tjur kienu għadhom hemm jiċċirkundaw l-arka minn kull naħa. U x-xita ma niżlitx qabel 7 tiem wara. U f'dak il-jum Alla ġie l-art kollha biex titrijat, u x-xemx iddalmet, u l-pedamenti tad-dinja tqanqlu, u l-art kollha ċċaqalqet b'qawwa, u s-sajjetti xelu, u r-rat trijat, u nfaqgħu lejjun fl-art bħalma qatt kien magħruf qabel mill-abitanti. U Alla għamel dan l-emil kbir sabiex iwerwel lill-uliet il-bnedmin biex ma jkunx hemm aktar ħażen fuq l-art. U uliet il-bnedmin xorta ma darux lura mill-modijiet ħżiena tagħhom u huma żiedu l-għadab ta' Jahwe f'dak iż-żmien u lanqas dawru qalbhom għal dan kollu. U fit-tmiem is-7 jum fis-600 sena tal-ħajja ta' Noè l-ilmijiet tad-dilluvju kien fuq l-art. U lejjun tal-qiegħ infaqgħu u nfetħu bwieb ismawwiet u baqgħet nieżla xita fuq l-art għal 40 jum u 40 lejl. U Noè u daru u l-ħlejjaq ħajjin li kienu miegħu daħlu fl-arka minħabba l-ilmijiet tad-dilluvju u Jahwe għalqu ġewwa. U wliet il-bnedmin kollha li tħallew fuq l-art ejjew minħabba l-ħsara tax-xita għax l-ilmijiet kienu ġejjin aktar bis-saħħa fuq l-art u l-annimali u l-bejjem kienu għadhom jiċċirkundaw l-arka. U wliet il-bnedmin inġabru flimkien daqs 700,000 raġel u mara u huma ġew għand Noè fl-arka. U sejħu lil Noè waqt li qalu: iftħilna sabiex inkunu nistgħu niġu għandek fl-arka u għalfejn għandna mmutu. U Noè bleħenoli u ġibhom mill-arka waqt li qal: ma rribellajtux il-kol kontra Jahwe u għattu li ma jeżistix u għaldaqstant Jahwe ġab fuqkom din il-ħsara biex jaqritkom u jaqtakom minn fuq wiċċ l-art. Mhux dwar din il-ħaġa jien kellimtkom 120 sen ilu u intom ma smajtux leħen Jahwe u issa tixtiequ li tgħixu fuq l-art. U huma qalu lil Noè: aħna lesti biex induru lejn Jahwe imma iftħilna sabiex ngħixu u ma mmutux. U Noè weġibhom u qalilhom: araw, issa li qegħdin taraw l-inkwiet ta' rwieħkom tridu li dduru lejn Jahwe?
Għalfejn ma tortux matul daw il-120 sena li jaħwatakom bħala il-perjodu determinat. Immissa ġejtu u tgħiduli dan minħabba l-inkwiet tarwieħkom, issa wkoll Jaħwe mhux ħajismakom. Lanqas mu ħajatu widen għalikom f'dan il-jum biex issa intom ma jinnexxilkomx fix-xewqat tagħkom. U wliet il-bnedmin resqu biex jidħlu ġewwa l-arka bil-forza u jidħlu ġewwa minħabba x-xita għax ma felħuwiex ix-xita fuqhom. U Jaħwe bagħat il-bejjem u l-annimali li kienu madwar l-arka u l-bejjem elbuhom u qarbuhom minn fuq il-post. U kull wieħed mal-fitriqtu u mbagħad bdew jitferxu fuq wiċċ l-art. U x-xita kienet għadha nieżla fuq l-art u niżlet għal 40 jum u 40 lejl. U l-ilmijiet komplew joktru ħafna fuq l-art. U kull ħlejqa li kienet fuq l-art jew fl-ilmijiet mietet. Kemm bnedmin, annimali, bejjem, kull ma jitkaxkar mal-art jew tjur tal-ajru. U kien fadal biss Noe u dawk li kienu miegħu ġewwa l-arka. L-ilmijiet komplew joktru ħafna u jiżdiedu fuq l-art. U wallaw l-arka u kienet marfuha mill-art. U l-arka kienet iżżomm fuq l-ilma u kienet mitfuha lawn u lem fuq l-ilma. L-ħlejja ħajjin kollha ġofija tqalbu bħal soppa ġoborma. U kull ħlejqa ħajja li kienet ġewwa l-arka imtliet b'ansjetà kbira u l-arka kienet qisha ħatinqasam. U l-ħlejja ħajjin kollha li kienu ġewwa l-arka kienu mwerwra u l-irjuni jgħajtu u l-barrin gargru u l-pupa wew u kull ħlejqa fl-arka tkellmet u lmentat bil-lingwa tagħha tant li leħinhom laħaq sa distanza kbira. U Noe u wliedu kpew u xeru fl-inkwiet tagħhom. Kienu ħafna biżana li kienu laħqu l-kanċelli tal-mewt. U Noe talab lil Jaħwe u beka qudiemu minħabba dan u qal: O Jaħwe, għenna, għax m'għandniex saħħa biex nifilħu għal din il-ħsara li dawritna, għax il-mewġ tal-ilmijiet dawruna u l-kurrenti li jagħmlu l-ħsara waruruna u n-nases tal-mewt ġew qudiemna. Waġibna, o Jaħwe, waġibna, dawwar wiċċek lejna u kun ħanin magħna u fdina u eħlisna. U Jaħwe sama leħen Noe u Jaħwe ftakar f'Noe. U r-riħ għadda fuq l-art u l-ilmijiet wafqu u l-arka straħet. U nagħlqu lejjun tal-qiegħ u l-bwieb ismewwiet u x-xita mis-sema ġiet imrażna. U l-ilmijiet naqsu f'dak il-jiem u l-arka straħet fuq il-muntanji ta' Ararat. U imbagħad Noe fetaħ it-twieqi tal-arka. U Noe xorta sejjaħ lil Jaħwe f'dak iż-żmien u qal: O Jaħwe, li ffurmajt l-art u smawit u kull ma fihom, oħroġ irwieħna minn dal-leluq u mill-ħabs fejn int poġġejtna għax jien mifluġ bit-tnejjid. U Jaħwe sema leħen Noe u qallu: meta tkun għaddiet sena sħiħa, imbagħad int tkun tista' toħroġ. U wara li qalbet is-sena, meta kienet għaddiet sena sħiħa, li Noe għammar fl-arka, l-ilmijiet tnixfu mill-art. U Noe naħħalatu tal-arka. U f'dak iż-żminijiet fis-27 ġurnata fit-tieni xahar l-art kienet nixfa. Ma Noe u wliedu u dawk kollha li kienu miegħu ma ħarġux barra mill-arka sakemm Jaħwe għalilhom. U l-ġurnata waslet meta Jaħwe għalilhom biex joħorġu. Huma ħarġu kollha il-barra mill-arka. U marru u daru lura kull wieħed għal triqtu. U fil-post tiegħu. U Noe u wliedu għexu fl-art li Alla għalilhom. U huma servaw lil Jaħwe l-jiem tagħhom kollha. U Jaħwe birek lil Noe u lil wliedu kif ħarġu mill-arka. U hu għalilhom: nislu u mlew l-art. Itqawwew u żdiedu bil-kotra fl-art u waktru fiha. Tmiem il-kapitlu.